Mil-kampjonat St. James Hospital tan-nisa Hibs iltaqgħu kontra Champions Pave de Piro fl-ewwel laqgħa ta' bejniethom dan l-istaġun dawtu l-Amerikana Crystal Woodley. De Piro wieġbu bil-free throws tal-Amerikana tagħhom Johnson Peterkin, però sa tmiem is-sessjoni kien hemm żewġ baskets oħra tal-Hibs biex huma temmewa 13-5 fuq quddiem. Fil-ftuħ tat-tieni perjodu l-Hibs komplew iżjajn. Il-Hibs fallew xi free throws l-istess kif għamlu De Piro però biex il-partita baqgħet bilanċjata 43-43. Naraw issa kif spiċċat. Ser jarġa' jibda l-lob għad De Piro issa huma tlieta minn taħt fadallhom 19-il sekonda. Il-balluna nżammit. Żammit lil San Brincazza tipprova three pointer u jirnexxiela tagħmlu. Il-plejer Gabby Mifsud biex tarġa' ġġib huma tnejn, huma tnejn basket. Huwa basket u t-tim tal-Hibs għadhom punt minn fuq u jieħdu l-fawl issa fl-aħħar 10 sekondi tal-partita l-ewwel sibt li kien three pointer però kien basket ta' Gabby Mifsud 5 punti għalija personali però t-tim ta' De Piro għadhom punt minn taħt 10 sekondi mit-tmimi l-Amerikana Crystal Woodley illi tista' żżid il-vantaġġ tal-Hibs bil-free shots illi għandha. Woodley bl-ewwel wieħed sissa kellha 22 punt u tagħmilhom 23 l-Amerikana l-ġdida tat-tim tal-Hibs taqdilhom il-50 punt. It-tieni wieħed għalija. U l-Hibs jarġgħu jiġu tlieta minn fuq. 51 għal 48 jitilgħu id-De Piro. Se tipprova għandhom se tgħid tipprova l-ballun u tiġi ffawljata l-plejer Brincat 5 sekondi mit-tmiem. U għandha il-free shot. 5 sekondi mit-tmiem, anzi l-ballun jibda mis-sideline, il-għaliex għadhom ma qabżux il-kwota, it-tim tal-Hibs, 5 sekondi għad De Piro biex iġibu 3 punti. Ekku il-ballun għand Brincat tittoħroġ il-barra d-dur tipprova l-ballun, ma tagħmlux u tispiċċa l-partita. It-tim tal-Hibernians joħorġ rebbieħa fuq il-Pavi De Piro bl-iskor ta' 51 għal 48. Min knockout tan-nisa ltaqgħu Hibs kontra Starlights fl-ewwel partita. Starlights kienu rebħu lil-Hibs fil-lob ta' Shield, però din id-darba l-Hibs l-Amerikana tagħhom Christine Woodley flimkien ma' Elena Kassar biex ħadu vantaġġ. Għal Starlights fir-raba minuta kienu 24-11 minn fuq. Starlights wieġbu il-punti tal-Amerikana Renea Phelps flimkien ma' Maria Dezira, tieni ta' Emma Mikallef illi kellha żewġ three pointers u basket. Starlights komplew wieġbu permezz ta' Phelps, però Hibs kienu għadhom 57-35 minn fuq f'nof sit-taqsima. Għat-tim ta' Starlights kien hemm imbagħad il-punti ta' Phelps flimkien ma' Lindsay Pirotta u three pointer tal-istess plejer Amerikana, però kienu Hibernians illi finalment ħarġu rebbieħa fuq skor finali ta' 65-49 u avvanzaw għar-round l-imis. F'partit oħra mill-kampjonat St. James Hospital tan-nisa iltaqgħu Hibs kontra Phoenix Petrus Loyola. Għat-tim tal-Loyola kellhom il-plejer barranija serba tagħhom Ivana Dordevic tieħu post il-plejer serba l-oħra Stančić. It-tim tal-Hibs min-naħa tagħhom kellhom lill-plejer Amerikana Crystal Wood li tagħmel id-debut tagħha. X-wieġbu bil-punti ta' Dordevic kienu t-tim tal-Hibernians li temmew l-ewwel sessjoni 13-6 minn fuq. Fil-ftuħ tat-tieni perjodu aktar punti tal-Amerikana Wood li raw li t-tim tal-Hibs ikomplu jkabru l-vantaġġ 20-10 fir-raba' minuta. Ir-risposta tal-Phoenix ma ġietx biex Hibs komplew jinqataw mill-avversari wara three pointer ta' Elena Kassar. Hawnhekk wasslu l-ewwel punti tal-Amerikana tal-Hibs Crystal Wood li kienet però kkontrollata tajjeb.